L-Aqda Relief li hija favur l-użu responsabbli tal-kannabis qalet li kien sena ilu meta ltaqet mal-Kap Nazzjonalista Bernard Gregg dwar is-suġġett. Fu l-programm taf x'qed jgħidu mxandar fuq wan il-President tar-Relief Andrew Bonello saħaq li fost id-deputati nazzjonalisti kien hemm min kien favur u oħrajn kontra l-liġi proposta l-użu responsabbli tal-kannabis. Għax kien forsi dan kien sena ilu, allura kien għadu ma kellux idea f'moħħu. U meta ltqajt mal-kumitat tagħhom ukoll rajthom daqsxejn forsi min kien favur min ma kienx, tara li għandhom dawk li kienu forsi jiżgħar kienu kompletament favur dil-bidla u dawk forsi iktar xjuħ ma tantx kienu konvinti. Allura kien hemm forsi dik it-taj bejnietom. Id-dikjarazzjoni tar-Relief li tkompli mar-rapporti fil-gazzetti li taw dettalji tal-qasma fil-Partit Nazzjonalista fuq il-liġi għall-użu responsabbli tal-kannabis ġiet wara li l-ġimgħa fil-għaxija il-grupp parlamentari ħareġ pożizzjoni li qatta biċċiet il-liġi. Dan anki jekk Bernard Gregg kien ħareġ imbotta pożizzjoni biex jipprova jiġbed il-grupp parlamentari. Xi ħaġa li arratlu bil-kbir biex anke meta bosta deputati nazzjonalisti fosthom dawk ġejjin mill-fazzjoni l poġġietu kap imponow pożizzjoni fuqu huwa pront semmilhom biex imbagħad ma jqogħdux isemmulu r-riżultat ta' xi survey. Għal dan il-kumment ta' Bernard Gregg għan furur kbir fil-laqgħa tal-grupp parlamentari tal-ġimgħa, Mario Gallia jwieġbu jgħidlu kif ma tistix tiġi hawn takkużana bir-riżultati ħżiena tas-surveys, għalfejn ma tirrikonoxxix li xebbajtna tiġi hawn kollox lest mingħajr ma qabel tiddiskuti magħna. Intant fuq dan l-istazzjon, Bonello tar-Relief innota wkoll il-bidla fil-pożizzjoni ta' Bernard Gregg. Ħana ngħidu hekk naħseb kulħadd induna li għalu ħaġa mbagħad bidlu il-fema tagħhom. Hija ta' disappunt ovvjament għax aħna ridna li narawhom forsi jivvutaw favur dal-bill għax huwa bill importanti għal ċittadini Maltin, hija bill favur il-ġustizzja soċjali. U allura iva ta' disappuntu. Fu l-programm żied jgħid kif din il-liġi se tgħin biex nies mhux vjolenti ma jispiċċawx il-ħabs u tingħata daqqa lis-suq illegali u lit-traffikanti vera ta' droga. Hawnhekk ta' esperjenza ta' nies li batow minħabba liġijiet antiki. Kien hemm persuna li kellu ġispjanti d-dar nqabad u spiċċa għamel 9 xhur ħabs u l-mara telqitu bit-tifla jiġifieri spiċċalu l-familja tilef il-dar meta ħareġ mill-ħabs dak kellu ħajtu tspiċċu tista' tgħid. Fuq kollox lejn tmiem l-intervent tiegħu, Andrew Bonello nnota l-konfużjoni fil-Partit Nazzjonalista dwar il-materja. Mbagħad issa smajna li mhumiex favur, allura huwa daqsxejn fil-fatt kont staqsejt il-Ministru kollu għatlu daqsxejn confusing di ma nafx qed jiġri hawn.